et noqorbu lejn il-qofu lissa. Forsi għaleg, dal omt bil muża tal-poezija. Għazzista fi sħab biex ma ninsijiex. Jek xie darba kont tħares lejn il-sema u rajt sħab ċirrus jifforma f-pinzellati ta' taħżis Trump. Jista' jkun li dikkienet il-poezija tijaj. Jew xie ta' xirru ħohra. ħafna bħali jittawlu l isfel lejn leżis li ħalle Il-poezija ktibta b'mod speċjali għal ġek biex nirringrazzjahu bħala tifkira żgħira qabel ma ninfirdu. Issa naqra ilu meta jkun rieqed. Ma tantx inħobb nipprijetka, m'għandix awtorità. Ħlif li ħajti qattajta nistat għal verità. U llum Li deċeduta niftaħar b'vista ħjar, tel' li l-katarretti, et narraċar blaċpar. Aziz ġek, il-ħajja taftkun tkun milsa, triq dritta min shtur, ma' ftakar li xidarba kull rota tritt id U l-ħajja taftkun tkun ibsa, ma' tafxif xifisser f tmellis lek wiċċek darba u tbenġ lek biddaqiet. Izdibsa kem jibsa, ħajtek hija teżor li s-sip jek tibqa tila sa fuq tal-garigor. Għattħall il-xejn kisrek, is silet bla serħan. Għax jek ġlittek terbaħa, jiemek tejxom ferħan. Kuna fejn inti sejjer, triq teka zila jint, tħallix li l-mini zommok mill-li mill taqbes iċċint. U itlaq, armaq luħek, fittixa l-ħolma Im -e tijak. Imma li fej sejjer, għalbek, toħoda Tħallix li l-ujlellex, jammix l-ek tħallih xieġelek terħi id-deb minn ponni dejk. U tallem, u ibqa tallem, għat tħalli ktib maluq. Aktar ma tberraħ aktar timraħ il-fuq. Isli tisma ta l tala u id għal-ħatt, tali ma tajba huda mis-xoffa ta' kull-ħatt. Umbat me tkun wahdek, Murroħroċ il-mizin. Aħseb u rifletti għajt x'nista' nagħmel jien. Ġek ħanini, wasal iż-żmien li ma tibqax dudu jitkaxkar mal-art, wasal iż-żmien li ssir farfett u ttir il fuq kemm ituk ġwin ħajk. Jekk trid tikteb, ikteb. Jekk trid pinġi, pinġi. Jekk trid il-kejt mursiba u għajdilha int is-sit ta' ħajtek. Um biġwin ħajk miftuħin beraħ, għamel l-muti kollu biex tferraħ il-lajrek u s-sebbaħ id-dinja. Toċ l-ura, l-umanita, il-kuluri ta' kulħat.